Il-Partit Nazjonalista għall li ma jneħħi ebda art minn zona ta' svilupp iżda fl-istess ħin qed jgħid ġurnalisti li ma jridx aktar dwar din il-kwistjoni. Meta kien fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista estenda zoni tal zvilup bart daqs is-siġġiewi fuq dik l-art illum is-sidjen japplikaw biex jibnu. F'konferenza dwar kif nistaw nieħdu ħsieb aħjar l-ambjent, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Ġenis Katkuti ġiet mistoqsija jekk illum il-Partit Nazzjonalista jneħħi dritt li ngħataw ta' sidjen ftit ta' ilu għawn deret skom da biex twieġeb. Mistoqsija sempliċi li artijiet mill iskema tal-izvilup se tkun min minn din l-iskema li x-orajt sabiħ nisimaw għafna klim sabiħ mill-Partit Nazjonista dwar l-ambjent, istab mot tanġib li li ma artijiet neħu Dina naħseb wasa li li ma tibqawx jissemmu. Mux komdi risposta għax ma kienet risposta xejn, staqsejna għal-tweġi basketta. Tlabnija tejt li ma partijiet li neħi, la darba sħabaj protestaw fuq applikazzjoniet li sirvu fuq artijiet li d-dahlu żona tal-izvilup u ma stess.

Ahmed Nielek naħseb ma smajtnix, ħanerġan fakrek. Il-ġumma d li ħankunu dinni prezent u dawn id-dokumenti kollha. Il-Partit Nazzjonalista kontinwament qed jinqabad fuq siq waħda għax fil-waqt li jipprova jerkeb fuq is-sentiment popolari jaf li meta jiġi għal fatti hemm il-pista d-deċiżjonijiet li ħaw stess u lis-soċjetà qed tibqa' ġorru. Fil-fatt il-Kap Nazzjonalista Bernard Greco anke d-deputat Stenni Zammit iddikjaraw b'mod ċar li l-Partit Nazzjonalista ma jimiex id-drittijiet ta' ħadd. Min art fabbrika plettejdu li se tneħħu ilu miż-żona ta' wa jew le. Le. Zammit kien għalda minn kelle marji protesta fuq applikazzjonijiet fuq dawn l-istess